Illum f'Extra nintaqgħu ma' żewġ ħassieba, żewġ kittieba magħrufin, Alex Farrugia, Emmanuel Mifsud. Nitkellmu magħhom dwar il-femitt tagħhom dwar is-soċjetà Maltija, in-nazzjon, Malta u l-Maltin. It-tibdiliet, il-bidliet, is-soluzzjonijiet, il-problemi. Il-bżonn li nindirizzaw il-prioritajiet f'dan il-pajjiż. Imma qabel ma nitkellmu magħhom, xtaqt inħares lejn il-kwistjoni tal-FATF. Malta bħalissa għaddejja minn test importanti li se jkollu riflessjoni kbar fuq l-operat ta' ħafna tista' tgħid niċċ żgħar fl-ekonomija tagħna. Niċċ żgħar ma li tant iħallu introjtu u tant jiddependu minnu nies li jaħdmu lokalment. U kif ukoll bosta kumpaniji barranin. Din hija test tal-FATF. U bħalma ġie rapportat fl-istampa, hemm tliet pajjiżi li minkejja li Malta għaddiet minn numru ta' testijiet, mod speċjali wara l-manival, qed jogġizzjonaw li Malta tingħata tista' tgħid il-green light. U jekk għall ħares tiġi grey listed, da jkun ifisser li jkollna problemi u dawn il-problemi jista' jwasslu għal problemi f'daw l-oqsma partikolari tal-ekonomija. Qabel xej, jiena ħares lejn il-kummenti ta' tnejn min-nies. L-ewwel il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech li ħares qarrija l-bieraħ fil-għaxija u kumment fuq il-Facebook u mbagħad qabel ma telaq għall-Ġermanja biex għandi nifhem jitkellem mal-counterpart Ġermaniż fuq din il-kwistjoni, ħadd ukoll il-kummenti tal-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana. Qiegħed nisimgħu x'qal Bernard Grech il-bieraħ. L-aħbar tal-lum li l-Istati Uniti, Renju Unit u l-Ġermanja ħaddu pożizzjoni kontra Malta fir-rapport tal-Financial Action Task Force, l-FATF, hija inkwetanti ħafna. Din hija materja ta' importanza nazzjonali u li tista' tħalli effett negattiv bla preċedent fuq l-industrija tas-servizzi finanzjarji ta' pajjiżna u dak tal-gaming fost l-oħrajn. Dawn huma setturi ta' importanza kbira kemm mill-lat ekonomiku kif ukoll għall-ammont kbir ta' nies illi jimpjegaw. Jekk pajjiżna jitqiegħed fuq il-lista l-griża tal-FATF ifisser li nkunu tlifna parti mis-sovranità tagħna fid-deċiżjonijiet li nieħdu. Għaliex ikunu gvernijiet u istituzzjonijiet barranin li jibdew ituna id-direzzjoni. Ir-responsabilità politika għal dan taqal kollox fidejn il-gvern laburista. Jeħtieġ bidla fil-mentalità u mhux eżerċizzju ta' tick the box kif qal Robert Abela. Wara tant snin ta' sagrifiċċji ma kien imissu qatt wasalna sawn u dan ukollu tort tal-gvern. Dan żgur ma jpoġġix li l-Malta fost l-aqwa fid-dinja kif qiegħed jgħid Robert Abela, iżda sfortunatament bil-kontra. Jiena rrid li pajjiżna jirnexxi u jżomm reputazzjoni tajba għal ġid tal-ekonomija iżda aktar u aktar għall-eluf ta' ħaddiema u familji tagħhom f'kull settur ekonomiku. Dan is-sens ta' xejn mhu xejn irid jieqaf darba l dejjem għaliex huwa minħabba fekk li qiegħed tbagħti int u hija wkoll isem pajjiżna. Dan hu poplu matur u intelligenti u ma nistax naċċetta li l-gvern jibqa' jaħbi dak li ser jeffettwa bil-kbir lil ħafna. L-Oppożizzjoni ilha toffri lill-gvern kull għajnuna meħtieġa biex nevitaw li pajjiżna jispiċċa fuq din il-lista l-griża. Huwa proprju għalhekk ukoll li llum jiena ktibt lill-FATF sabiex nassigurhom li bħala gvern alternattiv ser inġibu lura ir-reputazzjoni li tilef pajjiżna għaliex irrid li pajjiżna jerġa' jakkwista r-rispett li kellu, ir-rispett illi jixraqlu. Ftit minuti qabel ma telaq għall-Ġermanja jiena iltqajt ma' Clyde Caruana l-ajruport u ħadtlu daw iż-żewġ tliet kommenti. L-ewwel mistoqsija tiegħi kienet: inti l-bieraħ Ministru għamilt
post fuq il-Facebook u akkużajt li hemm motivi ulterjuri politiċi li jridu jwaqfu li Malta taddim it-test tal-FATF wara kollox għal Clyde Caruana aħna għaddejna mill-manifal u m'għandniex għalfejn ma ngħaddux mill-manifal. Clyde Caruana ma referix għal Ġermanja, l-Ingilterra u l-Istati Uniti. Imma diġà kienet ovvja fid-diskors ta' Bernard Grech li daw kienu it-tlet pajjiżi li kienet joġġezzjonaw għal Malta. Clyde Caruana irrisponda hekk. Ara Sejvier, għamil dak il-kumment propju għaliex issa għal daw l-aħħar jiem kont qed insegwi mill-qrib flimkien ma' n-nies li jaħdmu direttament li qegħdin jitkellmu mal-pajjiżi l-oħra il-proċess ta' kif qed jiżviluppa. Irrid niċċara li Malta dak kollu li ntalbet għamlitu u għaddiet minnu fit-test tal-manifal. Allura raġuni tgħidlek li għaddejt minn dak it-test għaliex dak li ġejt mitluba għamiltu issa l-pass li jmiss taddim minnu wkoll. Imma qed ikun hemm l-indikazzjonijiet qed narraw ċertu sinjali minn ċertu pajjiżi għalissa minn issa nsemmi ismijiet ta' pajjiżi il-qoddim jekk l-affarijiet ikomplu sejrin hekk ma jkollix problema li nsemmi dal-pajjiżi illi dawn għal forsi r-raġunijiet tagħhom waħda mar-raġunijiet tista' tkun dik illi Malta tintuża bħala eżempju għal pajjiżi oħra dawn għandhom pjanijiet differenti jiġifieri l-pjanijiet tagħhom ikunu dawk li ma jimxux ma dak li qed tgħid il-maġġoranza tal-pajjiżi għaliex irridu ngħidu illi kien hemm maġġoranza sabiħa ta' pajjiżi li kienet qed titkellem favur Malta illi aħna għamilna biżejjed xogħol li ħaqna ngħaddu imma l-vuċi ta' dawn il-pajjiżi dik li. U allura dan qed inissel ħsieb kemm fost nistana li din jaħdmu hemm imma aktar u aktar f'moħħi bħala Ministru tal-Finanzi li naf kemm dal-pajjiż ħadem u ma ħaqqux jesperjenza dak li qed jesperjenza bħalissa. It-tieni mistoqsija li jiena saqsejt il-Clyde Caruana hija reazzjoni għal kummenti ta' Bernard Grech, il-kap tal-Oppożizzjoni. Clyde Caruana kellu dak xi jgħid. Jiena dik l-ittra qrajta u qrajta l-darba tnejn, tlieta, erba'. U għaliex qed ngħid hekk, nispera illi min kittiblu l-ittra mhuwiex daqshekk il-mod kif kitibha għax mhuwiex daqshekk familjari mal-proċess. U warajja m'hemmx xi ħsieb xi motiv ulterjuri li qed jipprova jagħti indikazzjoni lil ħadd ieħor ta' fejn għandu jmur għaliex. Qed nirreferi għall-aħħar paragrafu fejn fl-ittra jgħid u aħna lesti illi nsegwu dak kollu li tgħidulna taħt l-FATF. Dik b'mod indirett qed tgħid isma' itfaw lil Malta fil-Grey List u aħna dak li intom tordnawna mill-Grey List inkunu qegħdin nagħmluh. Nispera li minn kitibha ha forsi żbal jew ma kienx attent daqshekk għall-mod kif kienet jagħmel il-kliem u mhux kienet b'intenzjoni li l-kliem ġie mpoġġi kif ġie mpoġġi. Ġifier naħseb din ħaqqa kjarifika li ma bħala għaliex lili bħala Ministru tal-Finanzi li naf kif jaħdem il-proċess u l-mod kif rajt dik l-ittra miktuba tatni ħafna x'naħseb. Fl-aħħar jiena staqsejt il-Clyde Caruana jekk Alla ħares qatt Malta tiġi grey listed. Ġifier tingħata litterament mhux issa il-medalja iżda tfalli mit-test. Minħabba ovvjament l-insistenza ta' l-Amerika, l-Ingilterra u l-Ġermanja. Se jiġri? Ara Sejvier, minn nix ħanoqgħod nispekula, għalissa jiena wkoll m'għandi f'moħħi huwa li nkomplu naħdmu qatt baqa' ftit tal-jiem oħra sabiex id-deċiżjoni aħħar hija tittieħed. Jien minn naħa tiegħi flimkien mal-kumplament tan-nies fiċ-ċivil kif ukoll Prim-Ministru ħankompli għaddejjin naħdmu sabiex nassiguraw illi Malta taddi mill-eżami hekk kif ħaqha tagħmel. Dawk kienu l-kummenti ta' Clyde Caruana ukoll wara l-isqarrija stampa sqarrija permezz ta' Facebook ta' Bernard Grech. Sitwazzjoni li se tiżviluppa, se nħarsu lejha, se nkunu attenti għaliha u se nippruvaw ukoll nwassulkom kemm jista' jkun l-aħbar kif tasal għandna. Għal break u nkomplu d-diskussjoni.